Fl-aħħar snin kompla jiżdied in-numru ta' managers ta' fondi ta' investiment ibbażati f'Malta. Dan wassal biex 77 manager ta' fondi ta' investiment ibbażati f'Malta jmexxu l fuq minn 22 biljun euro fassi biss. Tkellem dwar dan il-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna fil-ftuħ ta' konferenza dwar is-suġġett li għar-raba' sena qiegħda tkun organizzata bejn l-Esafon u l-Awtorità għas-Servizzi Finanzjarji ta' Malta. Din is-sena l-konferenza qed tiffoka fuq kwistjonijiet tekniċi u regolatorji li jista' jkollhom impatt fuq partijiet mill-industrija u l-komunità tan-negozji. L-industrija tal-servizzi finanzjarji hija sofistikata ħafna u fil-fatt kollha huma barranin ma' xi ftit Maltin hawnhekk għaliex kollha interessati fil-liġijiet ta' Malta. Għaliex waqt il-liġijiet jirrestrinġu għax fil-fatt għamilna ħafna liġijiet l-AIFMD hija liġi komplikata ħafna li għamilna fil-Parlament Ewropew li sa kull pajjiż fl-Ewropa jrid japplika, però koll tagħtik opportunitajiet kbar. Intant il-Ministru Cicluna għalli jemmen li l-10 snin li ġejjin huma kruċjali biex Malta tistabbilixxi ruħha bħala l-ġurisdizzjoni ewlenija f'termini ta' regoli u liġijiet finanzjarji. Dan għaliex fi kliem il-Ministru Cicluna pajjiżna laħaq punt fejn jista' jaspira għal iktar suċċessi f'dan is-settur.